il-nasnin nafu li l-kontijiet qed jinħadmu ħażin u li l-poplu Malti qed jinsteraq minn kull kont. Għall-ewwel, il-Gvern Laburista ma rridx jammetti dan, iżda issa li l-Awditur Ġenerali konferma li hemm is-serq tal-Labour bidlu d-diska. L-ewwel kien il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana li fid-diskors tal-budget ammetta li n-nies qed iħallsu żejjed. Imbagħad xahar wara waslet il-konferma uffiċjali mill-Awditur Ġenerali. Din l-aħħar konferma waslet f'Novembru li għandha u sal-lum tliet xhur wara. Il-familji Maltin għadhom qed jinserqu għaliex il-Gvern soluzzjoni għadu ma sabx. Dan kien konfermat mill-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli. Bħalissa għaddej imxolijiet sew mill-aspett tekniku, anke mill-aspett legali u l-aspett ta' testing. U fil-waqt li għaddej dan it-testing, il-Maltin u l-Awċin qed jibqgħu jinserqu mill-kontijiet. Mhux talli hekk, talli fil-waqt li l-Gvern Laburista qed jammetti li qed jiżirqek, qed jikkonferma wkoll li flus lura tal-ħlas żejjed mhux se jagħti. Għalfejn tal-Labour qed jieħdu din id-deċiżjoni ħadd għadu ma jaf. Fil-fatt meta staqsejna lill-Ministru biex ittina raġuni imqar waħda għalfejn min insteraq mhux se jingħata flus u lura, Mirjam Dalli inħbiet wara l-liġi. Minx ittina raġuni għalfejn mhux eħa nagħtu l-flus lura taħla żejda, ġifieri qbilna li kien hemm maħdumin ħażin, tajjeb, ġifieri kien hawn minħalla żejjed, dak inkonfermat mill-awditur. Għalfejn dawk mhux se jingħataw lura? Jiena nissuġġeri l-aktar naqra x'qal-awditur. L-awditur qal li l-kontijiet dejjem inħadmu skont il-liġi. Dan apparti diskors partiġjan li preferit tuża l-Ministru minn flok spjegazzjoni ċara ta' għalfejn mhux se jingħataw lura flus l-Inster u n-nies. Intant, meta affaċċjata bid-domandi tal-ġurnalisti, Mirjam dan li konfermat li dawk l-eluf li qed jesperjenzaw problemi fil-provvista tal-elettriku u anke ħsarat fil-appliances tagħhom jista' jkun li jibqgħu b'din il-problema għal madwar 5 snin oħra. Pjan ambizzjuż biex fil-5 snin li ġejjin inkunu qegħdin insaħħu l-infrastruttura tal-elettriku madwar Malta u anke Għawdex. Kellek domanda qawwija. Kif spjegajt, per eżempju, s-sena li għaddiet, s-sena 2021, qegħdin nitkellmu dwar 10,200 servizz ġdid. Qabża enormi meta per eżempju nikkompara mas-sena 2013 hemmhekk kellek 5,000 servizz. Qed nagħmel dan il-paragun biex wieħed jifhem ukoll kemm żdiedet id-domanda. U jfisser ukoll kemm irid jiżdied allura l-investiment fl-infrastruttura tal-elettriku tagħna. Konferma li l-Gvern Laburista baqa' ċass quddiem din is-sitwazzjoni għal 9 snin sħaħ u issa rridu nistennew 5 snin oħra biex joħroġ b'soluzzjoni li taċċerta provvista li ma tfallix biqtuq ta' dawl kontinwu jew li tħalli effett ħażin fuq l-appliances tad-dar u tkisser ir-rutina ta' kuljum tal-familji.